Il-bank APS se jibqa' bit-tir li jakkwistaw jinvesti 70% tal-bank HSBC. Dan intqal minn Marcel Kassar, il-kap eżekuttiv tal-APS, wara lil ħamis wara nofsinhar. Il-bank APS ippreżenta r-riżultati finanzjarji tas-sena 2024. Minnaħa tiegħu l-uffiċjal kap tal-Finanzi Ronald Mizzi qal li l-bank kellu profitt sostenibbli fid-depożiti u l-loans tal-klijenti tagħhom. Id-depożiti żdiedu biżjed minn 500 miljun euro. Huwa saħaq li l-kumpanija ra żieda ta' 40% fl-loans għad-djar, it-tieni l-ikbar bank b'self tal-imnut u kummerċjali. Il-bank ikkonferma li s-sena l-oħra kienet waħda mimlija records, dan fil-waqt li l-bank kompla jaħdem għal futur b'saħħtu. Tul is-sena 2024 il-bank irreġistra profitt qabel it-taxxa ta' 23.1 miljun euro, żieda ta' 13% fi klijenti personali, 30% ta' tranzazzjonijiet bil-kart u 21% ta' klijenti li użaw l-applikazzjonijiet tal-bank My APS. Il-kap eżekuttiv tal-bank Marcel Kassar saħaq li s-sena l-oħra l-kumpanija investit ħafna fit-teknoloġija, tant li komplet ittejjeb is-sistema tal-ATMs biex tkun waħda iżjed faċli għal min jagħmel użu minnha. L-investimenti fit-teknoloġija ammontaw għal 13% żieda mis-sena 2023. Huwa kompla jgħid li l-bank lesta trasformazzjoni tal-fera tagħhom fi Sky Parks f'Ħalluqa u dan kien wieħed ta' suċċess hekk kif il-kumpanija kompli tara żieda fil-klijentela tagħhom.